Destroza, madre. Għadna l-ottu minni d-għalegġa, għamlu għajna mela. Għamlu, għamlu, tri minuti xaħħa iċħa rrit s-sira n-istrane. Nije dobra situazja mi tamma. Znaċi, għamlu għori s-selo, għopi tista d-jessina d-għorilo. Znaċi, u xe za deset, għamlu s-sela za deset, poċa la juġuċi vjetar, bie kisha i negre mela, poċa li u spasi, pitaj boga. Ja. Hoće li ovo biti dovoljno kiše? Sumnjam, sumnjam.